Fis-Sannat Ghawdex il-Partit Laburista ppreżenta 28 kandidat li se jkunu qed jikkontestaw l-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali Ghawdex f'isem il-Partit Laburista. Joseph Muscat qal li dan huwa l-ogħla numru ta' kandidati li l-Partit Laburista rnexxielu jippreżenta Ghawdex. Minn 8 lokalitajiet fejn se jsiru l-elezzjonijiet Ghawdex, il-Partit Laburista bħalissa jinsab f'minoranza f'7. 36% tal-kandidati għawdxin se jkunu qed jikkontestaw dawn l-elezzjonijiet għall-ewwel darba, 29% huma żgħażagħ u 25% huma nisa. Għalli dawn il-kandidati jemmnu f'idea ġdida ta' kunsilli lokali li ma jkunux parti mill-burokrazija, iżda li flimkien mal-familji u n-negozji jiġġilduha. Nemmnu aħna ħafna illi il-kunsilli lokali jistgħu jkunu parti mill-vizjoni tagħna għall-Ghawdxin. U l-vizjoni tagħna għall-Ghawdxin tinġabar fi frazi wahda. Xogħol f'Ghawdex għall-Għawdxin. Joseph Muscat qal li biex dan l-għan jintlaħaq l-organi kollha tal-gvern inkluż il-kunsilli lokali irridu jaħdmu flimkien u jieħdu inizjattivi li jgħinu biex jinħoloq il-ġid. Llum apposta ridna nagħmlu tnedija f'Malta u tnedija f'Ghawdex biex nuru illi nirrikonoxxu bħala Partit Laburista u bħala moviment il-fatt u l-partikolaritajiet ta' Ghawdex. Il-fatt li mhux l-Għawdxin jiġu Malta imma aħna niġu Ghawdex. Għax Ghawdex għalina huwa ta' importanza vitali. Il-Partit Laburista jemmen li trid tinqata l-idea li Ghawdex huwa xi mażra l-ekonomija, iżda jemmen li Ghawdex jista' jkun il-mutur tal-ekonomija Maltija. F'Ghawdex il-Mexxej Laburista wkoll appella lil familji Għawdxin biex juru l-fiduċja tagħhom fil-Partit Laburista. Għandna programmi fattibbli, realistiċi, mingħajr wedit fil-vojt dwar kif nistgħu ntejbu il-lokalitajiet tagħkom. U għalhekk lill-familji Għawdxin inħeġġiġhom b'mod partikolari sabiex fl-10 ta' Marzu li ġej juru l-fiduċja tagħhom lill-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Nirringrazzjakom.